anka mill-lat ta' Dominikan stess, jgħidu ili ħafna drabi li għandhom skumdita li jiena attiv fil-politika u fl-istess ħin kap ta' skola. Nibqa' nisħal u ħaġa jiena meta dħalt naħdem bħala dħalt fl-iskola St. Albert kont diġà attiv. Jiġifieri when I was enrolled, dak kienu jafu bih. U ovvjament tkellimna fuqu għax nista' nifhem li jkun hemm skundita. Tkellimna fuqu dak iż-żmien u spjegajt il-fatt illi m'għandux ikun hemm konflitt bejn l-edukazzjoni, bejn dak li nemmen bħala Kattoliku u l-politika. Ġifieri dak iż-żmien nitkellmu mit-2003, ġimmaġina. Taf kif? U bqajt għaddej biha l-biċċa xogħol. Però taħseb li kien hemm skumdita eventwalment? Kien hemm skumdita ġun, kien hemm skumdita. U again, imma again, jekk kun hemm skumdita ma jfissirx li ma nistgħux nirreżistu għal dik l-skumdita. Għaliex għandu jkun hemm skumdita u persuna li tixtieq tkun attiva fil-ħajja soċjali, fil-ħajja politika ma tistax tkun. Ma tagħmilx sens. Ma tagħmilx sens. Jekk xejn postna huwa hemm, għandna bżonn ħamġu jdejna. Ovvjament l-umanità hija messi. Jiġifieri m'hemmx linja dritta ta' kif u policies tajjeb jew ħażin, tirrifletti daqsxejn u tara x'l-aħjar. U billi jkun hemm jiena naqbel ma kollox fil-Knisja. Evidentament le. Le. Semmejtlek il-pożizzjoni fuq in-nisa, pereżempju, ma naqbilx mal-Knisja. Imma dik tfisser allura għax ma naqbilx mal-Knisja fuq dak l-aspett, allura imissom allura l-ADPD, imissom jgħidu li isma' xi Knisja ma tagħtix importanza in-nisa daqskemm mandattihom. M'intix postok magħna x'għandna nagħmlu fl-ugwaljanza bejn is-sessi. Għandna nistgħu nagħmlu hekk ukoll, naħslu x'imkien f'tagħmilx sensu. Tifhem ġifieri jekk xejn għandna noħolqu dialettika. Anka fil-Kristjaneżmu nnifsu fid-dinja Kattolika għandek strands differenti. Fuq diversi topics. Ġifieri jien niftakar Peter Sarration Inglot, pereżempju, ħassib tal-biża' li kellu divergenzi mal-Knisja fuq ċertu aspetti, imma x'fiha ħażin. Mela tlaqna.